L-oppożizzjoni hija konsistenti fl-attakki tagħha fuq l-istituzzjonijiet meta jieħdu deċiżjonijiet li ma taqbilx magħhom. Hekk stqarr il-Prim Ministru Robert Abela b'reazzjoni għall-attakki li qed timmonta l-Oppożizzjoni Nazzjonalista fil-konfront tal-Ispeaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Anġlu Farrugia. Dan hekk kif il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech talab biex tkun diskussa mozzjoni kontra l-Ispeaker. Deċiżjoni favur dan id-dibattitu tittieħed mid-Deputat Nazzjonalista Claudette Buttigieg bħala Deputat Speaker wara li l-Speaker Farrugia irrikuża ruħu. Il-Prim Ministru nota kif l-Speaker saħansitra mexa fuq liġi li vvutaw fuq għall-Oppożizzjoni meta ġiet biex tkun adottata l-prassi tal-Kumitat tal-Standards fil-ħajja pubblika. Jekk inti, Onorevoli Carola Aquilina, int kont membru parlamentari li vvotajt li waħda mill-pieni mis-sanzjonijiet li hemm flat dwar il-ħarsin tal-standards hija it-twiddiba wiċċ-ċanfira. Mela allura inti ma tistax issa tiġi qudiem dil-Kamra u tgħid jien se nisfiduċja lill-Speaker għax applika l-liġi li vvotajt għaliha inti stess. Il-Prim Ministru stqarr kif il-verità hija li pajjiżna għamel ħemel ta' riformi fl-aħħar xhur li fost l-oħrajn saħħew il-governanza f'pajjiżna iżda wkoll il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Semma kif fost l-oħrajn il-ħatra tal-Prim Imħallef illum qed issir b'2 terzi tal-Parlament biex bekk komplew jiżdiedu l-poteri tal-Parlament. Dan l-istess għall President tar-Repubblika li mill-ħatra li jmiss ser ikun hemm il-qbil b'2 terzi tal-Kamra. Semma wkoll il-ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija li llum jinħatar wara sejħa pubblika u wara skrutinju mill-Kumitat Parlamentari għal ħatrit pubbliċi. Hawnhekk fakkar kif dakinhar l-Oppożizzjoni kienet ibbojkottjat dan il-proċess biex mal-ewwel opportunità tkun tista' tattakkah. Il-Prim Ministru Robert Abela stqarr li l-Parlament irid jibqa' jaħdem b'mod effettiv u mhux b'manuvri ta' politika partiġjana. Stqarr li n-nies iridu li fil-Parlament tkun infassla l-bażi tal-futur tal-pajjiż. Hawnhekk semma kif fit-tielet kwart ta' din is-sena rajna tkabbir ekonomiku b'saħħtu fejn fl-ewwel 9 xhur it-tkabbir ekonomiku kien jisboq it-tkabbir li esperjenza pajjiżna qabel il-pandemija. Ma niġux hawn għall-logħob partiġjan, niġu hawn biex niksbu ir-riżultati għan-nies u niksbuhom qabel mistenni biex pajjiżna jerġa' jilħaq il-livell ta' attività, irnexxielna nilħqu l-livell ta' attività ekonomika li kellna qabel il-pandemija u sboqniha u għalhekk, Sinjura President, fil-jiem u fil-ġimgħat li ġejjin f'dal-Parlament se nibqgħu inġibu l-qudiem riformi importanti, liġijiet b'saħħithom, liġijiet ambizzjużi biex nibqgħu nibnu l-Malta li rridu għal uliedna.